namlu l-partita. Mela kellna ħafna pageants. Ma daw jieħdu sem fihom eluf, Eluf. Meta taqadhom jiġifieri. Proċessjonijiet, Peppi. Il-ġimgħa kbira għandha kultura qawwija hawn nies issemmilhomx il-miliet, Peppi, il-ġimgħa kbira. Ġifieri u l-uniformi li jgħixu għalija anke għaliex hija narrattiva tant straordinarja. Għalhekk jgħidula l-kbira. Il-kbira. Aħna magħna għandna fi Skype il-Thomas. Thomas huwa persuna illi jagħmilha ta' Kristu, illi jagħmilha 11-il sena, 11-il darba. Inti jisek tara propju l-immaġini ta' kif jiena ma nafx jekk għadx iltqajt miegħek personalment, Thomas, li qed insellim lek. Imma kif qed nara lilek qed tfakkarni fl-immaġini li hemm fil-liżar ta' Kristu Torin, ġifieri il-casting perfett. Ħanajdek fil-fatt, Thomas, naħseb li rajtu inti għaliex is-sena l-oħra minna dokumentarju dwar Ġesu. Għajna miegħu minn ħafna bnadi. Iva. Inti kon ġo fih, u kien ġo fih. U dak l-istess dokumentarju nhar il-ġimgħa se nerġgħu nagħmluh f'Xaraba. Propju biex u Thomas hemmhekk tafu, inti rajtu fuq it-television hemmhekk. Inti kont se tagħmilha tliet darbit, Thomas, u mhux se tagħmilha issa mhux hekk? Dis-sena kelli nagħmilha darbtejn. Dawn l-aħħar sentej għamilta 3 darbiet. Ħaġovja għala problema żgħira ma stajtx nagħmilha 3 darbiet. Imma issa parspeċi li issa waqaf kollox nippreparaw kif naqbad ngħid. Malaj, Thomas, għax ma tantx għandna ħin. Inti minn duett tagħmilha ta' Kristu lilek influenzak, hux vera? Eżatt. Il-ħaġa hija li tagħmilha ta' Kristu tħoss li dak li tagħmlu għax temnu. Hija xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li minn ta' żgħira dejjem kont dejjem xtaqt li nagħmilha. Ekku, ma ġifieri kelli ngħidlek x'inhu konkretament dak li sir tagħmel iktar minħabba li sirta fil-Kristu, x'inhuma? Affarijiet li minħabba fek u mhux il-ħaġa hija li inti li taħdem ta' Kristu hija xi ħaġa sabiħa, hija xi ħaġa tajba. Ma l-ħajja ta' kif tgħix inti mbagħad tara is-sitwazzjoni. Meta kellimtek hawn meta ntqajna bl-Skype ukoll, inti qed li sirt naħfer iktar minn qed tagħmilha ta' Kristu. Sirt nuri żjed solidarjetà, qed ngħid sewwa? Eżatt, fej jiena bħala persuna fejn nista' ngħin dejjem tittaħfet, jiena dejjem trabbejt b'4 affarijiet li dejjem tħobb, taħfer u tgħin il-proxmu tiegħek u ma tgħix. Huma 4 affarijiet li jekk inti tgħixhom jiena daw tagħhom lin-nanna tiegħi u għadni nożhom sal-ġurnata tal-lum. U ngħix bihom. Nirringrazzjaw, kun selmu lilek, kun selmu l-ħafna nies illi kienu se jkunu f'pageants u hekk. Iva. U llum se jqogħdu d-dar. Jiena nixtieq insellmilhom għaliex naf x'diffikultà kbira ili inti tħassar dawn il-pageants kollha, ovvjament aħna din id-deċiżjoni għamilniha anke b'diskussjoni u dialogu mal-awtoritajiet tas-saħħa. Huwa essenzjali li nevitaw il-folol bħalissa. U dawn għal-grazzja tal-la jiġbdu l-folol, imma jiena nixtieq insellem nies bħal Thomas li mhux biss jagħmlu dan is-servizz lill-komunità, imma anke jiġu influenzati mill-personalità straordinarja ta' Ġesu. Imma jiena xi ħaġa li laqtitni ħafna, Peppi, huwa meta Thomas semma lin-nanna. U jiena lill-anzjani meta f'dawn il-ġranet nipprova nħeġġiġhom biex jibqgħu ġewwa, li ngħidilhom huwa isma' aħna għandna bżonnkom. Ibżgħu għalikom infuskom. Għax jekk nitilfukom inkunu tlifna tas-sew teżor ara Thomas x'għamil nanna. L-Papa stess jiftakar lin-nanna tiegħu bħala dik li għalmitu l-ewwel passi tal-fidi u sar Papa. Immaġina. Din il-mara kienet qed tallem tifel ara u fil-fatt jirrakkonta għandhom ukoll tradizzjonijiet bħal tagħna, isma' dak Ġesu miet imma nhar is-Sibt fil-għaxija
ħajqum mill-mewt. Hija l-ewwel xandira tal-aħbar it-tajba li rċieva Giorgio Jorge Bergoglio, illum Papa Franġisku, minn Nanna. Kien għadu